Il-Kummissjoni Ewropea rikonoxxiet il-progress li qed jagħmel pajjiżna fir-riforma ġudizzjarja. Fil-Country Specific Recommendations, il-Kummissjoni nnutat kif ir-riforma li l-Gvern qed jimplementa f'dan is-settur hija waħda holistika. Skont il-Kummissjoni Ewropea, it-twaqqif ta' Kummissjoni tar-Riforma tal-Ġustizzja kienet inizjattiva bżonjuża. Il-Kummissjoni rikonoxxiet li fl-2014 bdew ikunu implementati miżuri konkreti biex titjib is-sistema ġudizzjarja. Il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici fisser kif sa mill-bidu dan kien priorità. Il-ġustizzja kienet imniżla bħala wieħed mill-oqsma fej pajjiżna qiegħed ħażin. Dik issa m'għadix dik is-sitwazzjoni. Dan huwa pass importanti ħafna l qudiem illi jimlina b'kuraġġ. Wasalna, ma wasalniex, imma mexxin il-qoddim. U naħseb dan is-sinjal li mexxin il-qoddim huwa importanti wa rikonoxximent tal-ħafna xogħol li sar ħafna minnu fil-kwiet fl-aħħar sentejn. Il-Kummissjoni Ewropea tirrikonoxxi wkoll il-fatt li jekk kif ikun iffinalizzat u implementat l-abbozz li jiġi mħejji mill-Kummissjoni, is-sistema ta' qrati Maltin tkompli tmur għall-aħjar. Però għaltinna li trid riformi oħrajn kif aħna wara kollox irridu, għaltinna illi ir-riformi li għandna f'moħħna huma iktar milli tistenna fil-fatt. Għaltinna vera huwa programm ambizzjuż li aħna fil-fema tagħna jidrilna li jista' jsir. Allora li għamilna huwa li kif jaf kulħadd ħtarna kommissjoni mmexxija mill-imħallef Vanni Bonello, preparat rapport fl-aħħar tas-sena, dan ir-rapport ġie tradott f'emendi legali mill-professur Kevin Aquilina u jekk Alla jrid iktar tard din is-sena se nkunu qed inpoġġu fuq il-mejda tal-Kamra u tibda diskussjoni fuq dan l-abbozz. Il-Gvern qed ikun qed jara li jkunu implementati fi żmien li ġej rakkomandazzjonijiet li għamlet il-Kummissjoni fost oħrajn biex jibda jsir taħriġ obbligatorju qabel jew matul is-servizz għall-imħalfin. Fosthom il-kwistjoni tat-taħriġ tal-ġudikanti. U rrid ngħid kif dejjem għedt, il-ġudikanti huma fuq quddiem biex ibidlu l-prattiċi tagħhom. Qatt ma kelli mument fejn il-ġudikanti qalu li ma rridux inbidlu jew intejbu l-operat, anzi ġieli jkunu huma li joħorġu bidejat proattivi biex intejbu dan is-settur. U anke fit-taħriġ ħajkunu fuq quddiem biex isir dan it-taħriġ.